Ta' 5 tfal li flimkien ma' Jordan Azzopardi jinsabu taħt akkuża b'rabta ma' traffikar ta' droga qed taffaċċja akkużi ġodda wara li allegatament offrit il-flus lil wieħed mix-xhieda potenzjali. Il-kumpilazzjoni kontra l-allegat traffikant ta' droga u s-sieħba tiegħu komplet it-tlieta filgħodu. L-Ispettur Markentni Merċieqa avża lill-qorti li wara l-avvenimenti li seħħew matul is-seduta ta' qabel, it-tfajla kienet arrestata mill-ġdid u saru aktar investigazzjonijiet illi waslu biex sar magħruf li hija offrit ħlas lil wieħed mix-xhieda, ħlas ta' 10,000 euro. Jordan Azzopardi u din il-mara kienu għamlu żewġ telefonat li waqt li kienu taħt arrest. L-ewwel waħda fis-6 ta' Ġunju fejn kienu semmew il-persuna li se tkun parti mix-xhieda. L-għada mbagħad il-mara kienet avżat lis-sieħeb tagħha biex il-persuna in kwistjoni tkun avviċinata. Il-pulizija kienet arrestat terza persuna li kienet avviċinat lil Luke Vella, ex-klient li kien jixtri droga mingħand Azzopardi li kien se jixed fil-kumpilazzjoni. Is-sieħba ta' Azzopardi kitbet il-mistoqsijiet li għandhom isiru lil Vella fuq karta. Il-mistoqsijiet iqraw fil-qorti mill-Ispettur Merċieqa. Luke Vella iddeċida li jitkellem minħabba li spiċċa meddet. Dan kollu wassal biex il-mara terġa' titpoġġa taħt kustodja u bet tkun suġġetta għall-investigazzjonijiet ġodda tal-pulizija. Minkejja li qalet li wkoll kienet qed tirċievi telefonati ta' teddid. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ qed titmexxa mill-Ispetturi Markentni Merċieqa u Justin Grech. L-avukat Enrico Tajjer deret għall-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali, filwaqt li l-avukati Franco De Bono u Amadeus Kakija deru għall-akkużati. Il-kumpilazzjoni mistennija tkompli x-xahar id-dieħel.